Nar lejlet l-ewwel tas-sena se jittella kunċert mill-isbaħ għat-tielet sena konsekuttiva fil-qalba tal-Kottonera bis-sem tal-artisti The Drop Out Band, Mike Spiteri, Jamville, Jade, Neville u Maestro Joe Brown. L-attività li se tkun bxejn għal kulħadd tħabbret waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elissinzera Faċivelli u ċermen tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizzi. Mizzi tenna li dan il-kunċert se joffri spettaklu divertiment għall-familja kollha filwaqt li se jiġi offrut ukoll trasport għall-attività anka permezz tal-baħar. Dan il-kunċert ta' lejliet l-ewwel tas-sena se jsir fil-qalba tal-Kottonera fej se jkun hemm atmosfera mill-isbaħ għaliex il-pożizzjoni li se jsir ħanejtek huwa wieħed jista' jara meta jkun imdawwa l-atmosfera li hemm. Qed nieħdu ħsieb biex ikun anki jkun hemm estensjoni fil-ħinijiet tat-trasport kemm bil-baħar u anki wkoll tal-linja bil-karozzi. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari qalet li dan l-avveniment sar infittex mill-Maltin, l-Awċin u anke mill-barranin li jżuruna. Nistieden lilkom il-pubbliku in ġenerali sabiex tingħaqdu magħna f'din l-attività sabiex tieħdu gost mal-familja kollha u ma' dawk kollha li se jkunu qegħdin jiġu jżuruna.